Nsalmurkom u nilqawkom għal programm ieħor mis-sensiela xi qrajt dan l-aħħar. Magħna llum għandna lil Glenn Kalleja, artist li esplora u jġonġi flimkien il-poeżija, is-sena tar-rakkont u l-arti performattiva. Glenn jikteb l-aktar bil-Malti u f'xogħlu jiffoka fuq temi partikolari. Fil-poeżija huwa jħobb jirriċikla kitba li teżisti diġà. Huwa ppubblika 8 xogħlijiet, fosthom Ir-Raġel, Ekiteki u Tkeċnir. Allura Glenn, tgħidilna ftit xi qrajt dan l-aħħar? Dan l-aħħar insertajt għamilt periodu ma niflaħx u rajt da żewġ kod barra xulxin. Rajt ta' Alex, il-strip reġaw saru Valinużin, but rajt ta' Stanjo What Happens in Brussels Stays in Brussels. L-insib interessanti fit-tnejn li huma huwa li l-żewġ kittieb għamlu xi ħaġa li jiena dejjem xtaqt nagħmel. Fil-każ ta' Stanjo kiteb f'kapitli żgħar ħafna, jiġifieri qasam l-istorja lineari tiegħu qasamha f'biċċiet u kiteb kapitli żgħar. Skont jiena mhux dejjem irnexxielu, mhux dejjem ħadmitlu u fil-fatt inkun kurjuż nara id l-editur warajja kieku. Ikun interessanti bħala proċess. Min-naħa ta' Alex, l-iktar ħaġa li xtaqt nagħmel u li rnexxielu jagħmel Alex b'mod tajjeb ħafna skont jiena huwa li qed jikteb dejjem fit-tieni persuna. Kif nafu mhux leħfef mod kif toħloq narratur mit-tieni persuna, imma jirnexxu li jagħmilha tajjeb ħafna. Il-ktieb, is-sriep forsi huwa magħruf l-iktar għall-użu taż-żewġ lingwi, il-Malti u l-Ingliż flimkien. Però skont jiena l-ikbar saħħa tiegħu huwa il-font ta' stejjer, huwa sinjur ħafna fil-narrattivi, fl-umanità tiegħu, umanità skont jien onesta, jekk tista' tpoġġi dak it-tip ta' valur fuq il-ħaġa. U mhux għal-lingwa tiegħu. Bl-istess mod mhux għal-mod kif ġie pubbliċizzat, pereżempju għall-isfond politiku tiegħu. Minn dak il-lat kun diżappuntat. Mhux tort tal-kittieb naħseb jien imma minnaħa tal-magna ta' pubbliċità. It-tnejn li huma imissu mal-belt ta' Brussell, u t-tnejn li huma ma' kittieba tal-ġenerazzjoni tiegħi. Ġifieri b'xi mod jew ieħor bil-forsi rrid nirrelata u nirreferi għalihom fil-qari tiegħi, fil-kitba tiegħi. Stanjo naħseb mhuwiex l-aħjar romanz tiegħu. Alex minnaħa l-oħra s'issa minn dak li qrajt tiegħu huwa l-aħjar romanz li rajt tiegħu, huwa żviluppat tajjeb ħafna, inkredibilment tajjeb anke fil-mod kif jaqgħad l-istejjer. Minkejja li bħala struttura jżomm narrativa lineari għall-aħħar. Totalment lineari, qed issegwi pass wara pass. Imma mbagħad għandu stejjer li huma micro-narratives li huma b'saħħithom immens skont jiena. Grazzi ħafna Glenn tal-li ġibtilna dawn iż-żewġ kotba u samtom magħna. Grazzi ħafna lilkom tal-li segwejtuna. Fakrukom biex tiktbulna u tgħidulna x'qegħdin taqraw intom dan l-aħħar. Għamlu like tal-Facebook page tagħna National Book Council Malta u aħna fl-arta din sensiela se nistidnu lil xi ħadd minnkom biex jiġi hawn u jkellimna dwar dan. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin.